L-għada tal-miliet fil-festa ta' San Stefnu saret appuntament ta' kull sena l-attività annwali l-istrina xandira televizziva li toħroġ fid-der il-ġenerozità tal-poplu Malti Wawċi. L-istrina permezz tal-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund tħabbat fil-qlub tal-Maltinu Lawċin biex jinaqdu u jinsew id-differenzi u jozzu l-valuri ta' dawk li ġew qabilna li jimpurtom minn dawk li nsabu fil-bżonn. Din il-festa ta' solidarjetà lejn ħaddieħor qed titella fil-padiljun ta' Ħal-Kirkop biex inġabru fondi ħalli fil-mument tal-bżonn dawk li jkunu jeħtieġu l-għajnuna matul is-sena isibu s-sosten. Kien propju ftit wara li daq nofsinhar meta ingħata bidu għall-istrina ta' din is-sena fejn l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fetħu il-maratona annwali. Il-President ta' Malta, George Vella, kellu dan l-appell. Minkejja li dini għal 5 darba li qiegħed hawnhekk fil-istrina, xorta nistqar li nħossni kommos li qiegħed hawnhekk niffaċċa l-poplu Malti Wawċi u nitlob fisem min għandu bżonn l-għajnuna biex għal darba oħra tarġaw kif għamiltu fis-snin ta' qabel tgħinuna. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li din il-ġurnata toħroġ 3 valuri tal-poplu Malti, dawk tal-ġenerosità, is-solidarjetà u l-empatija, għax il-poplu Malti ċertament li għajn fit-toqol tas-salib ta' tbatija u jkun ta' spalla għall-ajru. L-istrina, ġurnata li kieku kelli infisser x'nemmen li ngħid li hija ċelebrazzjoni ta' 3 valuri li jissimbolizzaw lill-poplu Wawċi u Malti. Il-valur tal-ġenerożità, il-valur tas-solidarjetà u l-valur tal-empatija. Akkumpanjat minn Martu Lidja u bintom Georgia May, Dr. Abela sostna li f'ġurnata bħal tal-lum bħala poplu ninsew id-differenzi li jista' jkun hemm matul is-sena u kulħadd jagħti semu biex jgħin lil dawk fil-bżonn. Tkellimna ma' Marcelin Gallia, volontira fl-istrina għal ħafna snin. Din hija 26 sena li tagħmilha għaliex jekk tħoss li kulħadd familja, inti tagħti kollox għall-familja, lura tibqa' tagħti u tagħti milli għandek, ħin, flus li għandek. Maurizio Gauci fl-imoddi rċieva l-għajnuna mill-Malta Community Chest Fund u għalhekk iħoss il-bżonn li jagħti semu bris l-istrina. Nħoss il-bżonn li n-nies tajjeb bħali minn għandu naqra ħin jiġi jagħti naqra ħin għax l-istrina tgħin lil kulħadd ma tqgħodx taraw ċoħ, taqbad tgħin lil kulħadd. Jiena din hija l-20 sena tiegħi, jien għandi tifel diżejbil għandu 25 sena, wara 5 snin ġej bżonn l-istrina għejnuni minn dakinhar l-aw vera ma ġejx bżonna, imma nħoss li għandi nagħti naqra mill-ħin tiegħi biex minn ikollu bżonn isib l-istrina u tgħinu. Matul il-maratona ta' 12 sija xandir qed jieħdu sem għadd ta' personalitajiet u jidhru diversi intervisti ma' familji li daqu l-imrar tal-ħajja u sabu r-refuġju u s-sosten mill-għajnuna li tagħthom il-Malta Community Chest Fund permezz tal-istrina.